Il-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza se tinbidel f'kummissjoni b'qafas iktar wiesa' filwaqt li se tingħata iktar poteri. Waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn wara nofsinhar, il-Ministru għall-Libertajiet Ċivili Helena Dalli spjegat kif il-Gvern rrid li l-Kummissjoni issir iktar awtonoma. Aħna għedna jekk irridu nagħmlu liġi bis-serjetà fejn iċ-ċittadini illi jħossu illi xi dritt tagħhom ġie miċħud, ngħidu ma tagħmilx daqshekk sens jekk irridu nagħmlu verament xi ħaġa b'saħħitha din il-persuna illi ħassitha illi kellha dritt tagħha miċħud jew miksur, allura għandha tmur għand kummissjoni illi hija separata mill-Gvern. Bil-bidliet proposti, il-Kummissjoni se tkun taqa' taħt il-Parlament. Fil-fatt, il-ħsiebu li l-persuna li se tmexxi l-istess kummissjoni tkun magħżula mill-membri parlamentari. Il-Kummissarju trid tingħażel minn fost il-membri parlamentari, ġifieri ikollok żewġ terzi tal-Kamra li qegħdin jaqblu mal-proposta ta' il-persuna li ħatkun kummissarju illi tmexxi din il-kummissjoni u allura hemmhekk ħanaraw qabża fil-kwalità u fis-serħan tal-moħħ għaċ-ċittadini. Nhar l-Erbgħa, apparti l-ewwel qari tal-abbozz li se jbiddel il-Kummissjoni f'waħda iktar b'saħħitha, fil-Parlament se jinqara wkoll l-ewwel qari brabta mal-liġi nnifisha. Liġi li se tkun qed tindirizza iktar diskriminazzjonijiet. Ħaniftħu il-liġi sabiex kull qasam illi inti tista' tkun diskriminata minħabba fih ħajkun qegħdin nindirizzawh permezz ta' din il-liġi. L-abbozz ta' liġi huwa r-riżultat ta' ħafna konsultazzjoni, xi ħaġa li fi kliem il-Ministru Dalli saret bilan li l-prodott finali ikun l-aħjar wieħed possibbli. Ilna ħafna nikkonsultaw għax nixtiequ illi il-prodott illi sa nkunu qegħdin nippreżentaw kemm jista' ikun prodott illi jiġbor il-concerns ta' dawk kollha illi tkellimna magħhom. L-irfinar tal-liġi jista' jitkompla saħansitra fil-Parlament, inkluż fl-istadju tal-Kumitat.